Is-servizz tal-Breakfast Club ħajerġa' jiġi offrut għal din is-sena sa mill-ewwel jum tas-sena skolastika, servizz li qiegħed jingħata b'xejn lil dawk l-istudenti li l-ġenituri tagħhom jaħdmu. L-inizjattiva għall-Breakfast Club bdiet taħdem fl-iskejjel primarji tal-Istat fl-ewwel ta' April ta' din is-sena. L-iskejjel bdew jiftħu fis-7 ta' filgħodu biex bekk dawk il-ġenituri li jaħdmu jkunu jistgħu jibagħtu lil uliedhom dak il-ħin. It-tfal li qed jattendu dan il-klabb mhux biss ikunu taħt għajnejn l-għalliema imma huma jiġu provduti kolazzjon nutrijenti qabel ma tibda l-iskola. Dan iħeġġeġ ukoll stil ta' ħajja aktar b'saħħitha fost l-istudenti. Matul is-sena skolastika li għaddiet, 700 student attendew dan il-Breakfast Club fuq bażi regolari. B'kollox bejn April u Ġunju madwar 38,000 kolazzjon kienu offruti fl-iskejjel. Dawk il-ġenituri interessati jistgħu japplikaw online, infetħu wkoll linja telefonika u indirizz elettroniku għal min jixtieq jikseb aktar informazzjoni.